Uffiċjali tal-Explosives Ordnance Disposal u tar-Rapid Intervention Unit kellhom operazzjoni sensittiva fl-Imsida wara rapport ta' pakkett suspettuż imqabbad ma' vann fit-triq Giacchino Navarro. Jidher li kien is-sit stess li rrapporta wara li ra raġel miexi lejn il-vettura tiegħu u niżel taħt il-vann. Appena kien ikkonfermat ir-rapport, il-pulizija evakwaw it-triq u talbu lir-residenti li kienu fid-djarhom biex ma joħorġux. Dan hekk kif bdiet il-ħidma li damet għaddejja għal diversi sigħat. Fil-fatt jirriżulta li l-pakkett kien imqabbad sew mal-van pick-up ta' tip Hilux, tant li wieħed mill-uffiċjali tal-EOD der jitkaxkar għal xi ħin mal-art taħt il-van biex kun jista' joħroġ il-pakkett. Sorsi tal-pulizija li tkellmu ma' Net News spjegaw li sit il-van ilu għal dawn l-aħħar ġimgħat jirrapporta li l-vettura tiegħu qed tkun fil-mira ta' vandaliżmu. Tantu hekk li fl-aħħar ġimgħat u rrapporta diversi attakki li waslu għal tkissir ta' windscreen u anke tfieħ ta' xi materjal lejn il-van. Mhux magħruf x'wassal għal dawn l-atti bis-sorsi jispjegaw ukoll li fl-aħħar ġimgħat sit il-vettura waħħal qatt ta' kameras tas-sigurtà mal-faċċata tar-residenza fejn ikun ipparkjat il-van. Fil-fatt dawn mistennija jkunu importanti fl-investigazzjonijiet tal-pulizija. Il-ħidma tal-forzi tal-ordni waslu għal tensjoni fost qatt ta' ġenituri li marru biex jiġbru lil uliedhom minn Child Care Center li hemm fil-qrib. Madankollu fortunatament it-triq reġgħet infetħet wara xi sigħat hekk kif it-tfittxija rriżultat fin-negattiv.